għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Irridu nagħmlu lil Maltin u l-Awċin sinjuri żgħar. Is-sena 2019 mill-akbar distak għall-akbar kriżi. From hero to zero. End of Muscat. Etta u nerġa' ngħidha, intom issa jiskom qegħdin terġgħu lura illi dak li għamu taqabilkom dak illi tkellem. Il-gazzetti tal-ħadd kollha b'messaġġ wieħed, messaġġ li juri kif is-sena 2019 kienet waħda li tefat lill-Partit Laburista għan-niżla. Fil-gazzetta illum ġie spjegat kif din is-sena li tat lil Muscat u l-Labor l-akbar rebħa elettorali kienet l-istess sena li daħlitu fl-akbar sqaq u tagħtu l-akbar tiżbita. Fost in-nies li ħatu l-akbar daqqiet din is-sena insibu lil Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Muscat, bniedem li kollox kien idur miegħu. Filli wieħed mill-aktar persuni importanti f'Kastilja filli kellu jibgħat ittra tar-riżenja tiegħu u jikkanċella it-tessera tiegħu mal-Labor. Id-daqqa li ħax Schembri tad-daqqa lil Konrad Mizzi, persuna li kienet qrib tiegħu tant li flimkien fetħu kumpanija sigreta fil-Panama. Id-daqqa tant kienet kbira li Mizzi spiċċa biex irriżenja minn Ministru tat-Turiżmu, ironikament fl-istess ġurnata li riżenja Schembri. Daqqa oħra kienet dik lil kummissarju tal-Pulizija, dan minħabba nuqqas ta' komunikazzjoni f'dak li kien qed jiġri f'pajjiżna fl-aħħar xhur. U biex tkompli taxxaq kemm Fern u anke Abela iddikjaraw li se jkunu qed ibidlu l-Kummissarju tal-Pulizija minkejja li ppużar miegħu fl-aħħar sigħat. Malta ta' Muscat spiċċat fi kriżi kbira fl-2019. Dan ħareġ fil-gazzetta Malta Today. Il-gazzetta tkompli tgħid kif Muscat żamm mistur sigriet enormi matul din is-sena. Ukoll żamm miegħu lil ħabib tal-persuna allegata kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Keith Schembri, li waqt li kien fi triqtu lejn il-qorti ħal kreditu għar-rebħ tal-Partit Laburista f'dawn l-aħħar elezzjonijiet. Muscat jinsab umiljat u abbandunat mill-allejati soċjalisti fl-Ewropa. F'Ottubru Muscat kien konfidenti biex iwaqqaf spekulazzjonijiet li dan il-budget kien l-aħħar wieħed tiegħu u għamilha ċara li ma kellux l-ebda intenzjoni li jwarra fl-2020. Is this your last budget as Prime Minister? No. Malli sar l-arrest ta' Jorgen Fenek, Muscat baqa' jsostni li se jibqa' Prim Ministru sakemm jissolva l-każ, fil-waqt li jilagħba li l-awtoritajiet qed jaħdmu waqt il-Kummissarju madar imkien u li għandu dmir li jissolva l-każ. Iżda Muscat ma damx ma biddel femtu għax skontu issa huwa l-mument li hemm bżonn li jinħatar Prim Ministru ġdid. Kien hemm mistaqsieni għaliex issa. It-tweġiba tiegħi hi li għax hekk hemm bżonn. Permezz ta' messaġġ irrekordjat Muscat għażel li minflok ma jwarrab immedjatament se jkun qed jirriżenja f'Jannar, skontu għax hekk hemm bżonn. Ironikament, l-aktar ħaġa li Muscat kien jimpurtah minnha il-legat tiegħu se tibqa' mfakra iżda mhux kif xtaqhom. Min-naħa tal-ġurnal The Malta Independent is-sena 2019 tefet lil Muscat from hero to zero. Fi ftit xhur Muscat spiċċa biex iħabbar ir-riżenja tiegħu taħt id-del ta' protesti ta' kuljum u skrutinju internazzjonali intens. Il-ġurnali kompli jgħid kif kienu żewġ affarijiet li bihom ħadaq għall-Partit Laburista. L-ewwel waħda il-fatt li l-Labor kien dejjem jgħid li ser jagħmel minn kollox biex isolvi l-każ tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Iżda fl-istess waqt kull filgħodu kienu jintbagħtu ħaddiema tal-Gvern ineħħu fjuri u xemat minn quddiem il-mafkar tal-ġurnalista. It-tieni ħaġa kienet li Muscat baqa' sal-aħħar jiddefendi lil Mizzi u lil Schembri l-aktar lil dan tal-aħħar li baqa' jiddefendih akkosta kollox.